Ġifieri jiena llum il-ġurnata nħares lura u ngħid kif jista' jkun għax it-tnejn li aħna rasna jibsa. Ma tantx inċedu għal il-xurxin. U nibda ngħid imma kif irnexxielna naslu għax jgħidulek vapur b'żewġ kaptani ma jasalx. Għax it-tnejn li aħna rridu tagħna, Imma naħseb li mhux l-importanti minnu l-kaptan, l-importanti li waslu l-vapur. U jekk taħdem b'dik il-filosofija li inti taraf kemm se jsir ġid man-nies, naħseb li dik hija xi ħaġa li tħares li il-ġid li se jsir man-nies, mhux x'ħan għamel jiena u għax jien il-President ta' Puttinu jew għax jien is-CEO u għax jien allura suppost nider jien u mhux inti. Aħna infatti niġġieldu biex minn minna tnejn mhux se jidher. Minn minna tnejn se nibagħtu l-xulxin għax tiddejjaq dejjem tidher inti jew fil-verità. Hija parti bissum il-ħajja pubblika tagħkom hija importanti u rwol importanti x'il-pubbliku tajjeb li jkun jaf x'qed tagħmlu ħalek niġi fi bżonn. Hija importanza mhux hekk. U tajjeb ukoll li għax intom għandkom bżonn l-assistenza tal-pubbliku. Li rid ngħid fuq di tal-bastiment b'żewġ kaptani, ġieli ħsibta dwarkom, ġieli ħsibta dwar oħti u Carlos. Jiena nemmen li meta dak il-vapur, dak il-bastiment ikollu din l-istilla ta' tramuntana hija ċara, jaf fejn sejjer dal-vapur. Sejjer lej dik id-direzzjoni. F'dak il-punt jista' jkollu iktar minn kaptan wieħed għax meta wieħed jitlaq l-steering liħor jaqbdu ma jaf li jaf id-direzzjoni jaf eżatt fejn sejra. Mbagħad iktar u iktar beta qisu il-missjoni tanti kbira li għandha bżonn moħħ kbir. U jien meta nosserva lilkom narakom iskom żewġ hemispheres tal-istess moħħ. Waħda li hija ħafna iktar forsi organizzata, hija iktar l-ordni u liħor huwa l-kaos. U jisom it-tnej għandhom bżonn naqra l-xulxin. Lem eżempju, Reni għandu vision kbira, eżempju, leader kbir, eżempju, dawk l-affarijiet rajthom ħafna fieħu. Jiena naħseb li jekk tara it-traits ta' leader edin kollha fih. Ġifri li tikollok vision li kapaċi twassal messaġġ kapaċi iġib in-nies on board, eżempju, biex inti tkun tista' twassal din missjoni. Reni kieku jkun politiku kbir, ġifieri. Ħafna naraħ, ġifieri. Mela. Le, biddel pajjiż kieku dak. Le, jiena ngħidlu mit minn tof daħal ġo fik. Le, naraħi ġifiri li għandu dik l-enerġija kollha. Xu karizmatiku wkoll, ġifieri apparti li huwa determinat u vera karizmatiku u anke jekk qabżhomlok jitbissimlek waħda u isek titbissimlu lura bil-fors. Bil-fors għandu karizma kbira, ġifieri ħalif meta jkun irrid noqtlu ġifieri li tiġri ħafna drabi. Għajdilna mela fuq dawn il-momenti esplosivi ta' bejnek u Reni. X'kun jom wa Reni? Reni Zarafa. Zarafa. Le, apparti l-affarijiet zbieħ kollha li semmejt fuq, mbagħad għandu l-erja tal-rasi ibsa tal-divina li danajru biha li jekk idaħħal xi ħaġa rasu tajba u mhix tajba rrid bil-fors minn għalih li għandu raġun. Sewa. Li mbagħad jiena ngħidlu jekk m'għandekx raġun min tixtieq raġuna. Għax inti qalbek rasek tenera ħafna u ċedi. Le. Assolutament le. Le. Ma jfissirx li jinti kollha raġun laqsta. Le, ma. Mil-bidu kelkom din Le. dinamika splussiva ta' bejnietkom. Kellna ma mandunajniex biha ta' falxiex għax jiena number one u kellu ħafna seduzzjoni minni u jgħid li għata għandi seduzzjoni minnek. Jibża minni, u naħseb li ridna għalfej jibża minni. Għalfej għandu dismu jibża. Ma nafx, għat ma saqsejtu. Mux għat ma saqsejtu, sprova jispiegaħi li għat ma fimtu. Ma nafx għal xiex għandu jkollu seduzzjoni minni. Għax naħseb jena xinti għandek bħala talenti tijak, uħut mit-talenti tijak u man nuqqasijiet li għandu naħseb. Allora u jħoss li probabli meta inti tkun qed tosservaħ qed tarhom mal-ewwel nuqqasijiet. U naħseb ġali jħossu naqra insecure fuq dik il-parti fejn ħadd ieħor forsi ma jindunax. Ma naf. Kun hemm dik il-simbiosi, sinerġija. Titkellem tqil. Insomma. Probabbli tnej inkorretti ta' ġifieri nivvinta jena. Mela, għatli fil-bidu kienem din il-tensjoni ma jisom għandonajtux? Le, ma naħseb li l-chemistry fuq il-post ta' xogħol kienet dejjem hemmhekk.
looking backwards, ma dak il-ħin ma tkun tibdix tindunu, jien kont għadni wis ġdida. Niftakar nirrit niprofa nitgħallem il-protokoll tal-kimoterapi kollha. Kont nistudja bil-lejl, niftakar kont nqatta l-lejl jekk ikun il-word naqra kwieta, kont naqbad il-kodba ta' Dr. Calvania noqgħod niftaħhom naqrom. Ġifieri, kont iżjed iffukata fuq hekk. Calvania kien jikteb il-kodba fuq l-onkoloġija li stajtu tamlużu minnhom intom? Le, kellu l-kodba tiegħu fl-uffiċċju tiegħu. Sewa, ok. U billej kont noqgħod naqra lilhom. U kien ħalikom tużawha bħala librerija. Ija, kien l-uffiċċju tiegħu dejjem miftuħ, ġifieri u stajna ġifieri kien anke jekk ikun hemm xi ħaġa ma nifhimiex, kont inġempillu kien joqgħod jispjega ħieli. Inti nostalġika għal dak iż-żmien? Iva, ta' St. Luke's nimmissjah. Le, naħseb li kull żmien fih tiegħu għandu l-affarijiet iż-żbieħ tiegħu u d-diffikultajiet tiegħu, imma nimmissjah dak iż-żmien. X'żied ma dik ir-reċettanti? Naħseb li dik li żied l-istruttur inti għandek żiemel tajjeb ta' trott li ħatasal tirbaħ bih, imma rid kuċċir jiġbidlu rriedni naħseb. U naħseb li dik ħadmet. U meta qallek isma'. Immur jitgħallem ukoll. Għaliex inti billi għandek bniedem li maġan li hu xi ħaġa u li jiena I'm the big boss u anka Dr. Calvania. Ma naħseb hu kien irida naqa' meta kien żgħir nimmaġinah jien. Kien ħossa faqa. Miskin. Miskin. Nimmaġina kien gustusi. Kien gustus. Kien gustus probabli naqra atletiku wkoll, ġifieri. Kien gustus. Naqas x'għamel dak għax l-aħħar. Naqas issa. Li moħħu flikel issa. Moħħu flikel. Issa jekk jaqalu bajrom mal-art ma jiġborix. Jina ċempilli, qabel ma ġejtin ċempilli ħanikxfu. Mela, għallek li ċempilli? Le. ċempilli, ħobbok ta' u taf kemm ħobbok. Għalli ħud li ħsiba. Xibda jinkwieta, jina jaqbadni ħafna stress, ta' unpoġġi l-stress fuq, u nibda ngħid ara ħanejt ċiċċuċata. U ċempilli, u qed niftakar għax ċempilli kien qed jimxi ma' mat-tifla tiegħu. Naseb mat-tifla tiegħu. Ija, għax qed jimxi mat-tifla tiegħu. U qed nisimgħu għaddej dak l-entużjażmu ġweda. Aw! All right! Isma, ħud l-sieba għaldik, u għet nisimaw li għaddej fl-istessi. Bl-istess enerġija. Bl-istess enerġija. Le. Ara, il-telefon tritbaxxilu ek 4 decibels qabel ma tkellmu. Kem jajja, tmen. Nej, ma jħalli nix naħdem, illum il-ġurnata tal-limt, namel shutdown ma' widnija, inejlu għala, għallu naqra ħalqek, qed nittajpja e-mail, ma tħalli nix nirraġuna. U kif joħoda ma t-dajlu ek? Joħod. U xie kultant jissupervja naqra. Għax jgħot jgħidli, għax jien nħossa jgħidli jid, tħossa jgħidli jizak il-teacher, il-dittura. Mela, tlaqna?